Jum 12 ta' Wissu qed jiġi mfakkar 8 snin anniversarju mill-mewt tal-President Emeritu Guido De Marco li miet lura fl-2010 fl-età ta' 79 sena. Il-perseveranza u r-retezza karatterizzat il-karriera prolifika ta' Guido De Marco b'dinjità u kapaċità li kien japprezza l-valuri li kull persuna kienet ħaddan. Guido De Marco twieled fil-Belt Valletta, familja ta' ħaddiema fit-22 ta' Lulju tal-1931 u gradwa bħala avukat fl-1955 fejn brata maġla spiċċa fil-quċċata tal-pariri legali fejn għandha x'taqsam il-liġi kriminali. Fl-1966 Guido De Marco ġie eletta l-ewwel darba fl-elezzjonijiet ġenerali mal-Partit Nazzjonalista. Fis-sebgħinijiet u tmeninijiet serva wkoll ta' fiċi kap tal-Partit Nazzjonalista fejn kien lit l-emenija tal-kap tal-partit Edi Fenegadami waqt iż-żminijiet xejn sbieħ li Malta kienet għaddejja minnhom bil-gvern taħt it-tmexxija ta' Dom Mintoff u Karmenu Sudbonnici rispettivament. De Marco kien element importanti wkoll sabiex solva l-problema politika magħrufa bħala tas-siġġijiet wara li lura fl-1981 il-Partit Nazzjonalista gwadanja l-maġġoranza tal-voti b'51% iżda kellu l-minoranza tas-siġġijiet fil-Parlament Malti. Kienu li jen sostanzjalment sabiex imbidlet il-Kostituzzjoni f'dan ir-rigward għal waħda li verament turi ir-rieda tal-poplu. F'Mejju tal-1999 ġie maħtur bħala Ministru għall-Affarijiet Barranin u f'Settembru tal-istess sena ġie elett bħala President tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti. Għalkemm ser jibqa' mfakkar għas-sostenn li ta' lill-Kuwait ftit qabel ma Saddam Hussein invada l-pajjiż, Guido De Marco ser jibqa' mfakkar ukoll għal żjarat li jagħmel fil-Korea ta' fuq u t'isfel. Żar ukoll b'riskju ċar territorji okkupati kif ukoll ħadem fost l-oħrajn sabiex jipproteġi l-ibħra u qajjem kuxjenza dwar it-tibdil fil-klima, problema li dak iż-żmien mhux daqstant kienu jifhmu għan-nies. Dak is-sajf kien huwa stess li ferex l-ewwel pass ta' Malta fit-traġġit li ssir stat membru fih l-Unjoni Ewropea, ġrajja twila mimlija ostakli kemm il-Partit Laburista kif ukoll minn xi stati membri oħra. Fl-autobiografija tiegħu The Politics of Persuasion, Guido De Marco saħaq li kienet ħaġa frustranti ħafna kif il-pajjiżi Ewropej kienu jħarsu lejn Malta, iżda biż-żmien u l-paċenzja din inbidlet għal kollox. Guido De Marco għamel mal-50 sena jgħallem il-liġi fl-Università ta' Malta fejn tul dan iż-żmien ippubblika diversi kotba legali u serva ta' President ta' Malta mill-1999 sal-2004 fejn b'rettezza prova jaqqat iż-żewġ partiti politiċi ewlenin f'pajjiżna. Guido De Marco jibqa' mfakkar bħala statista u oratur formidabbli b'umanità li żommok, raġel eżemplari li dejjem poġġa l-interess ta' pajjiżu fuq quddiem.